Huma ħafna s-sidien u managers ta' qatt ta' ristoranti li tkellmu ma' Net News dwar kif is-sitwazzjoni preżenti bil-każijiet tal-COVID-19 kull ma jmur dejjem qed jiżdiedu laqtithom b'mod ħażin. Huma infatti qalu magħna li għal-lejlet l-ewwel tas-sena u anke għal-jum l-ewwel tas-sena ħafna persuni ħassru riservazzjonijiet tagħhom bir-ristoranti jkunu kostretti li jew ma jiftħux jew anki inaqsu l-ammont ta' ħaddiema li se jkunu qed jaħdmu f'dawn il-jiem. Id-daqqa fuq ir-ristoranti u l-ħwienet ilha tinħass mhux ħażin bl-Assoċjazzjoni tal-Istabilimenti tal-Catering fl-ħarjien permezz ta' stqarrija kienet qalet li l-staff parties prattikament osfru u żieda qawwija tal-każi tal-COVID qed tħalli impatt sever fuq din l-industrija. Kien spjegat li sa ftit tal-ġimgħat ilu l-industrija kienet qabdet spinta serja il qudiem madankollu b'dak kollu li hija tiseħħ fl-ħarjiem l-istaġun ta' festi ftit beda jieħu majnata għall-istabilimenti u ristoranti. Il-persuni li tkellmu magħna qaluna li ħafna kienu qed jitolbu għal pjan konkret għas-sitwazzjoni preżenti, iżda dan il-pjan qatt ma wasal bil-gvern jibqa' jkaxkar saqajh fuq numru ta' materi bi reperkussjonijiet qed jinġarru mis-sidien u l-ħaddiema. Fl-ħarjiem ukoll issoktaw l-appelli biex il-wage supplement ikun estis għal Marzu bil-gvern jażel li ma jismax minn entitajiet u wisqanqas mill-Partit Nazzjonalista biex dan il-wage supplement ikun imġeddet sa Marzu. Dwar din l-inċertezza u nuqqas ta' pjan kienet kelmet ukoll l-MHRA fejn talbet għal pjan u gwida mill-gvern għas-settur tal-ospitalità. L-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti saħqet li dan iż-żmien ta' festi kien l-unika żmien fejn dan is-settur seta' jirkupra ftit it-telf li jagħmel tul din is-sena. Fir-realtà iżda ġara kompletament l-oppost bid-daqqa fuq dan is-settur komplet tikber. Qabel il-miliet Net News kellu l-opportunità li jsaqsi lill-Ministru tat-Turiżmu għal pjan konkret bi Clayton Bartolo jażel jew li jordikola d-domanda tagħna u tħassib ta' dawk fis-settur u kif ukoll imbagħad qalinna li l-pjan isibu madwar il-mejda. Jien m'għandix lukanda, imma minu sit ta' lukanda, inti xi pjan għamiltlu ħejjitlu biex tgħinu f'dan iż-żmien illi dan huwa żgur qasam li ma jerġax jiflaħ għal daqqa oħra. X'inhu l-pjan tiegħek? L-unika daqqa li ħajkun qed jieħu għall-Partit Nazzjonalista. Int soluzzjoni se toffri għal dan kollu? Is-soluzzjonijiet nerġa' ngħidlek jinstabu madwar il-mejda ta' diskussjoni. Madankollu, anki meta saqsejna l-MEA jekk il-gvern iltaqax magħhom f'dawn iż-żminijiet, it-tweġiba kienet ċara li l-gvern għażel li ma jikkonsultax. Jekk jiena mal-MEA ma sarx. James Aronellu, Net News.